Bil-garanzija bankarja għal proġett tal-Electrogas ħadna ir-riskju kollu fuqna. Hekk iddikjara l-eks segretarju permanenti Alfred Camilleri meta it-tlieta xed fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Camilleri, illi kien segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi, jistqarru stess kif bħala pajjiż stajna niġu esposti b'din il-garanzija bankarja. Inti ma qbilx ma' dil-garanzija? Kelli riservi. Kellek ir-riservi. X'kienu riservi? Ir-riservi kienet, imbagħad il-qajt għalihom u naħseb I went. Tantu għalik tagħna. Ma importax, naħseb I went a little bit overboard ukoll. Sewwa ma jiddispjaċinix. U ħadd ma qalli tagħmilix, għaliex għax konna din ħsieb l-interess tal-pajjiż wara kollox. Sewwa bażikament ir-riservi kienet. Meta aħna t-tradizzjoni tagħna kienet qiegħda bażikament niggarantixxu lill-entitajiet tal-gvern. Mela l-gvern fil-gvern. Hawnhekk qed tiggarantixxi l-investiment privat, kumpanija privata. Il-PAC tmexxa miċ-chairperson Darin Karabottu f'isem il-Partit Nazzjonalista kien hemm preżenti wkoll id-deputati Graham Bencini u Mark Anthony Sammut. Oriġinarjament il-Gvern kien qal li din il-garanzija statali ta' 360 miljun euro kienet kopri 80% tas-self totali ta' 450 miljun mill-konsorzju Electrogas u għalkemm din kellha tibqa' fis-seħħ sa mal-proġett jiġi approvat mill-Kummissjoni Ewropea, eventwalment il-garanzija kienet ġiet estiża mill-Gvern. L-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu dwar l-Electrogas kien stqarr b'mod ċari li din il-garanzija minn flus il-poplu kienet riskjuża ħafna. Iżda l-Gvern baqa' jiddefendiha. Hija prassi normali fil-fema tiegħek kienet jew kellha xi ħaġa straordinarja li jidħol propju il-garanzija, li tidħol propju l-garanzija sakemm ikun hemm l-state aid. Din kienet l-ewwel darba li saret. Sewwa u meta bażikament ir-rapport tal-awditur dina deskrivi bħala irregolari. Irregolari fis-sens li din ma kienx ħaġa regolari tagħna. Imma kienet bżonn juża meħtieġa. Il-Gvern ħass li kienet neċessarja. Il-laqgħa ta' tlieta tal-PAC se issir wara l-insistenza tal-membri tal-Oppożizzjoni għaliex li kieku għall-Gvern dan il-Kumitat kien jaqaf biex jieħu break. Intant fil-ġimgħati li ġejjin mistennija jkomplu jsiru d-domandi lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat.